tixtri b'1,000,000 euro żejt kuljum. F'dawn l-aħħar ġimgħat ix-xiri taż-żejt mill-Ena Malta kien fiċ-ċentru mhux biss ta' kontroversja politika qawwija, iżda wkoll fiċ-ċentru ta' investigazzjoni kriminali mill-Pulizija. Fil-jiem li għaddew diġà kien hemm 4 persuni li tresqu l-qorti. Tarif Moti fl-aħħar xhur fil-Parlament jagħti dettalji dwar ix-xiri taż-żejt mill-Ena Malta matul is-snin 2008, 2009 u 2010. Jirriżulta li fuq il-medda ta' dawn it-3 snin l-ispiża ta' l-Ena Malta fuq iż-żejt laħqet il-1,5 biljun euro. Fil-lista tal-kumpaniji illi minn għandhom l-Ena Malta xtrat iż-żejt jispikkaw żewġ ismijiet, Tozza u Trafigura. Mit-tarif uffiċjali ppreżentat fil-Parlament jirriżulta li mingħand dawn iż-żewġ kumpaniji biss l-Ena Malta xtrat 85% taż-żejt bejn l-2008 u l-2010. Mingħand Tozza biss l-Ena Malta xtrat 900 miljun euro f'żejt fuq medda ta' 3 snin, waqt li mingħand Trafigura l-Ena Malta xtrat 75 miljun euro f'żejt fl-istess perjodu ta' żmien. Total ta' kważi biljun euro f'żejt mingħand dawn iż-żewġ kumpaniji biss. Tozza u Trafigura huma fiċ-ċentru tal-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt bit-tnejn li huma jkollhom lil George Farrugia li ngħata l-proklama bħala l-aġent tagħhom f'pajjiżna. Fil-ġimgħat li għaddew kienu ppubblikati emails li ntbagħtu bejn ir-rappreżentanti ta' dawn iż-żewġ kumpaniji u Farrugia. Fuħut minn dawn l-emails jissemma il-Ministru u l-kliem Ost u AG li eventwalment sar magħruf li l-kol jirreferu għal Austin Gatt, dan fi żmien li huwa kien responsabbli mill-Ena Malta. Iktar tard sar magħruf li Gatt kien jiltaqa' ma' George Farrugia mal-4 darbit fis-sena fejn iżda kienu jiddiskutu kollox minn barra x-xiri taż-żejt mill-Ena Malta. Farrugia iltaqa' wkoll mal-Ministru Tonio Fenech kemm fid-dar tiegħu u anke fil-Ministeru tal-Finanzi, anke jekk Fenech qal li huwa nnesa li kellu dawn il-laqat. Eventwalment Fenech sar Ministru tal-Ena Malta bħal Austin Gatt. Fuħut mill-emails mibgħuta minn George Farrugia jissemma wkoll Tancred Tabone li kien chairman tal-Ena Malta u li fil-jiem li għaddew tressaq il-qorti akkużat b'korruzzjoni. Dokumenti oħra pubblikati fil-ġimgħat li għaddew juru kif Trafigura kienet ħallas commissions lil Frank Sammut li wkoll tressaq il-qorti ma' Tancred Tabone bil-flus jiġu depożitati f'bank fl-Iżvizzera. Kemm Tozza kif ukoll Trafigura baqgħu jirbħu l-kuntratti tal-Ena Malta sa ftit tal-ġimgħat ilu. Multastar.com tirrapporta li l-aħħar kuntratt għal gasoil u diesel intrebaħ minn Tozza waqt li l-kuntratt għal heavy fuel oil intrebaħ minn Trafigura. Dawn il-kuntratti ingħataw f'Diċembru li għadda.